Se jkun tragward importanti din is-sena l-midja tal-Partit Nazzjonalista bil-kumpanija wara snin twal mistennija tibbilanċja l-kodba tagħha. Filwaqt li komplew jissaħħu l-udjenzi anke online u fuq il-midja soċjali. Apparti minn hekk fil-ġimgħat li ġejjin se jiġu preżentati l-audited accounts tal-Partit Nazzjonalista. Dan ħabru l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello meta waqt laqgħa tal-Eżekuttiv ġie preżentat rendikont tal-ħidma tal-Partit Nazzjonalista tal-midja tiegħu u l-entitajiet kummerċjali li għaw taħt il-partit, fejn Bernard Grech spjega kif illum il-Partit Nazzjonalista jinsab f'pożizzjoni finanzjarja aktar b'saħħitha. Irnexxielna anke nkomplu ninvestu f'dan il-partit anke b'mod finanzjarju biex inkomplu nimxu l-qoddim fuq kif anke massimizajna l-użu tal-proprjetajiet u fuq kif nistgħu nkomplu anke jekk jrid nagħmlu dan fil-ġimgħat, fix-xhur, fis-snin li ġejjin fuq deċiżjonijiet għaqlin li ttieħdu matul dawn il-5 snin imma anke wkoll kif ttieħdu dejjem bla dubju taħt kapijiet differenti. Allora l-awgurju tiegħi huwa anke l-kap li jmiss biex inkompli l-ħidma ħalli jkun jista' inkompli l-impini kif bnejt jien fuq dawk li ġew qabli jkompli jibni allura anke huwa fuq il-ħidma li wettaqna f'dawn l-aħħar 5 snin. Waqt din il-laqgħa ġie spjegat kif inizjattiva ta' Bernard Grech fix-xhur li għaddew l-għażad flimkien mal-Partit Nazzjonalista bdew iħejju sabiex jiġi organizzat kors ieħor bl-isem ta' Future Leaders li mistenni jibda f'Settembru li ġej. Dan fil-waqt li l-librerija Informa reġgħet ħadet il-ħajja. Tul l-aħħar 5 snin komplew jiġu kummerċjalizzati diversi proprjetajiet tal-Partit Nazzjonalista u fix-xhur li ġejjin se jsir eżerċizzju sabiex jinkrew kummerċjalment aktar każini. Issemma kif l-Elkom hija fera oħra essenzjali fejn dan il-Partit Nazzjonalista illi qed tħejji sistema ġdida u aktar effiċjenti. Ġie spjegat ukoll illi se jingħala it-trust li kien infetaħ aktar minn 11-il sena ilu u dan se jkun tħallas kollu kemm hu. Dan apparti li l-loans mal-banek naqsu. F'dak li għandu x'jaqsam meċ-ċeduli ġie assigurati li ċ-ċeduli kollha qed jiġu indirizzati u jinsabu kollha aġġornati. Apparti minn hekk fil-ġimgħat li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jippreżenta rapporti finanzjarji għas-sena 2022 hekk kif dawk tas-sena 2021 diġà ġew ippreżentati. Huwa previst ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se jiġu preżentati l-audited accounts għas-snin 2021 u l-2022. L-Eżekuttiv ġie aġġornat dwar il-proġett tal-pannelli fuq id-Dar Ċentrali u anke fuq il-Gażin ta' Raħal ġdid, investiment li qed irendi l-frott. Imbagħad fil-qasam tal-midja huwa previst li l-kumpanija din is-sena wara ħafna u ħafna snin tispiċċa s-sena finanzjarja bil-kodba bilanċjati. Dan fl-istess waqt illi fl-iskeda ta' dan is-sajf hemm investiment qawwi fil-programmi. L-istess se jsir fl-iskeda ta' Net FM u Net Television minn Ottubru, hekk kif se jiżdiedu l-programmi politiċi kemm fuq it-televiżjoni u anke fuq ir-radju, kif ukoll se jiġu introdotti diversi uċuħ ġodda. Intant, sabiex il-Partit Nazzjonalista jkompli jiffunzjona b'mod effiċjenti kif ukoll sabiex dejjem tissaħħaħ il-ħidma fuq proposta ta' Bernard Grech tnieda proċess ta' tiġdid fl-istatut.